il-ġgant u l iskarpan Darba kienem skarpan li kien dejjem jieġġerra minn raħal l ieħor isew wizra tan nis Oħdu wahda, fett il minn bosk biex jaqassar it triq U f wieħed jiltaqa ma ġgant. Bonġu ferħ ta' bnidem. Teċ kemijl nistenna wieħed bħalek? Ersaq li lawn ħallini klok. Muxek, lew għal namlu l-oba bejnietna, naraw minn l-aktar johroċ ta' raġel. Tajjeb, inti xta' fta' amel. Ibda' int, u tara kif kull ma ta' fta' amel inti, minn nafnamlu għahjar minnek. Il-ġgant, n jitħak jitħakke miflaħ. Issa naraw. Il-ġgant, ġabar ġebla mill-art? Għafas għafidejh u għamil at-trap. Ir-raġel bil-moħ bidaxħalidu fil-basket. ħareġ b'dejna friska u għamil tabirruħu et jġbor ġebla mill-art. Għafas il-ġbejna għafidejh u minna b'dej għattar l-ilma. Il-ġkant berra għajnejh. Dan donnu jiflaħ aktar minni. Imma il-ġkant ma qatax qalbu rafa ġeblu l-oħra mill-art. Beda wara fidu u xeħita għal bot b'kem s-saxħa kellu. Ara għandik xħila t-ixħita l-bot aktar minni. Ir-raġel ħareġ zbandola mill-but. Podġa ġebla fija, beda wara b'saħħtu kolla u l-ġebla taret spara tal-fuq. U sparixxiet. Il-ġkant baqa ċassat u beda razu imma din żgur ma tamilix. U mal kelma mal ġgant abbat l-akbar siġra li hemm fil-bosk u għalaxħa bleru b'kollox. Nir-raġel bed jidbissem. Fetaħ il-basket, ħareċ minnu ħabel kbir u beda jorbtu minn siġra l-oħra. Xseta għamil? Sena għala l-bosk kollu, Le, le ja ħasra, ara ma tamilxek, in Inkella ma jkollix fejn uqot. U l-ġgant tela jħaffef lejn il-qalba tal-bosk. Meta l mar id-dar, qalb kollox li l-ommu. Uqot attent minn dak il-ferħ ta' bnidem, għax dak moħu jilħaklu u għat Il-ġgant baqa jaħseb fuq dak li l ommu. Mela jaqbel neqret lilu jiena qabel ma huwa jeqret lili? Lada il-ġgantu l skarpan l-taqaw. l t-tajba jafer tabnidem l tajba Tafx nishtiq min għandik. Nishtiq ekturini fejn torqot. Bil-qalb kolla, warajja. L-iskarpan meċċa l-ġgant lejn it-tarf tal-bosk. U għaraftit u f'nofs iħgirna f'nof staqqa. Emmeknor otjen il-girna. Kollox sew! t-tajba! U l-ġgant telaq għal xolu. Imma dak il-lejl, l-iskarpan ma daħal xorqot fil-gernati Tela ma siċra kbira, u raqat muħbi fil-wera u tskuk taħħa. F'nofs tal-lejl, jistem u res in passit għalu goffi. Fid-dawl ta' qamar, l-iskarpan li l ġgant ġegji ġor blata kbira fuq rasu il-ġgant kompla riesa il-girna. U għek kif wasal ħdeja, xeħet il-blata b'saħtu kolla fuq is saqaf tal-girna. Dik id-daqxin ta' id-ġarfet, u saret frag. Il-ġgant xasab li bek, kien irnexxi l jeħles mill-iskarpan. Għalek ta tasbu kif baqa skantat, meta l-għada fil-għodu l-ġgant reġal ta' għamal-iskarpan għawu sħiħ. Bonġu sur ġgant kif jista jkun? Inti kif għadek dal Dallej ma maħassej ċejn meta kontri għed fil-girna? Niva, ħassajt isu f-tidġir jaqaf fuq uċċi. Ilġ kant marriċ jemmen l-l-wadreħ? Jafer tabnidem, inti tassew b-saħtek ħafna, imma hemm ħaġa li fija jina zgur dik? Fiex? Flikel! Jiena zgur nikol ħafna u ħafna aktar minnek. Namlu mħatra? Tajjeb, wess, xitri insajru. Ikla rafjul, nerġaw niltaqa għaw għada f'nof u ġibu mana dakollu kollu li għanna bżon. U għek għamlu? Għada, sewa sew f'nof il-ġigantu l-skarpan il fil-bosk. Maħħom ġabu l-borma kbira, il-rafjul u t-salza u b'dew sajru. Il-bosk ma damx mantela bir-raħat tal-ikel? Meta kollox kien lest firxu tvalja mal-art, għalbu l-ikel fil-platti u b'dew jiklu. Imma dak l iskarpan kien makak, kien ħaseb jilbes ġlek twil u taħtu kellu moħbija xkora tal-ġilda m-dend l u. U għal kull rafjula li jiekol, l-iskarpan bedi xħet xamsa ġoli xkora. Waħda jiekol u ħamsa dritt tal-ġol iċkora. ġ ġkant bħad il sitta-sitta u f'kem trotsalib batta l-borma kolla. tara kif kilt aktar minnek. Le, jien aktar. Le, jiena kilt l-aktar. Kollu sew, mena nodduħom. Kif jistajkun nodduħom? La darba kil issa edin ġożakna. E kelma, sikína, ja sikína, a a da' zgull li nistaw. kara. U mal-kelma, l-iskarpan kien pront ħataf s-sikkina, ċarrat li xkora tal-ġilda, u rrafjul qabes il-barra u t mal-art. Il-ġgant marriċa qaċċajt, ħataf s-sikkina, u ċarrat zaqqu, u waqa mal-art. Għal-kem il-ġgant kien fih daqsiex u l-iskarpan kien biss ferħ ta' briedem. U oh, għaxorta wahda r-nexċil jirbaħlu bil-ħazen ta'